jisselmilkom. Illum l-erba' 6 ta' Jannar nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mmexxija minn Dun Peter Ellul li ġie ordnat saċerdot sentejn ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu meta Ġesu mexa fuq il-baħar lejn id-dixxipli u waqt il-maltemp qalilhom għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Mulej, inti li tieħu ħsiebna b'mod speċjali fil-mumenti ta' tentazzjoni u diffikultà, ejna nafdaw dejjem fik u ma niddubitaw qatt mill-preżenza u l-qawwa tiegħek magħna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Ejju ninġabru fil-post li qegħdin insegwu din il-qudiesa u nitolbu lil mulej li llum fil-Vanġelu insibuh li jinżel mill-post tat-talb tiegħu u jmur fid-dajsa mad-dixxipli tiegħu fejn huma kienu qegħdin jitħabtu mal-baħar. U hemmhekk Ġesu jgħidilhom la tibżgħux. Dan il-kliem Ġesu jgħidu wkoll lilna li aħna qegħdin hawnhekk f'dan iż-żmien. U għalhekk fid-dawl ta' dan il-kliem tal-mulej ejjew nrisqu l-biżgħat tagħna lilu, nofruhom lilu biex huwa wkoll ikun magħna fil-ħajja tagħna. U għalhekk fil-bidu li qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija, ejjew nitolbu lill-mulej u nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u li lkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tagħti d-dawl lill-ġnus kollha, rott lill-popli tiegħek lena tas-sliem għal dejjem. U xerret fi qlubna dak id-dawl sabiħ li bih imlejt lill-missirijietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Jekk inħobbu l-xulxin Alla jgħammar fina. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin hu jgħammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmru fih u hu fina għax tagħna semm mill-Ispiritu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda lill-Missier bagħat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jgħammar fih u hu f'Alla. U aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu mħabba u min jgħammar fl-imħabba jgħammar f'Alla u Alla fih. U l-imħabba ssir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal-jum il-ħaq. Għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba ma hemmx biża', l-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' l barra, għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża għadu ma sabx il-milja tal-imħabba.
Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Is-slaten tas-seba' u tas-saba' qotjiet iġibulu. Iqmuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għad-dajjef u għall-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Ngħidu flimkien lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Glorja lilek. Glorja lilek, o Kristu mxandar fuq il-pagani. Glorja lilek, o Kristu emnut fid-dinja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Għalli mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara li l-5,000 raġel kielu u xebaw, Ġesu minnu fih ġel id-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li selmilhom u ħallihom, tela fuq l-għoljiet biex jitlob. X'in sar fil-għaxija, id-dajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif l-hom jitħabtu jaqtfu għax kellhom ir-rieħa l-wiċċhom, għal xi raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u rrid jgħaddihom. Huma rawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma u qabdu jgħidu għax il-koll tbeżżaw kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom. Għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Imbagħad tela' ħdejhom fid-dajsa u r-rieħ waqaf. U komplow tnixfu fihom infushom bil-għaġeb għax il-miraklu tal-ħobs ma kinux fimuh, imma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Il-rakkont li għadna kemm smajna f'dan il-Vanġelu jiġi eżattament wara il-miraklu tal-moltiplikazzjoni tal-ħobs u tal-ħut. Wara li Ġesu ġabar folla kbira madwaru, Ġesu jagħmel dak li probabbilment ma konniex nagħmlu aħna, illi jibgħat lil kulħadd lem. Kif jirrakkonta l-Vanġelu stess, wara li l-5,000 raġel kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġal id-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Ġesu jibgħat lem il-folla għaliex dak li jgħod mhuwiex il-folla. Dak li jgħod huwa li wieħed jaraf dak li hu essenzjal għall-ħajja. U dan diffiċli jidher f'nofs ta' folla għaliex il-folla ġieli tagħti xi sinjal ta' sikurezza falsa. Kif jgħid il-Vanġelu stess, wara li selmilhom u ħallihom, tela fuq l-għoljiet biex jitlob. Huwa u jitlob l-hom jitħabtu jaqtfu. Ġesu imur lejhom biex jgħinhom. Flok il-folla li issa kienet telqet, f'dan ir-rakkont insibu lil Ġesu li jimxi fuq il-baħar. Imma waħda mill-affarijiet li żjed tolqotni f'dan ir-rakkont u li Ġesu jara l-bżonn tad-dixxipli waqt li hu kien qiegħed jitlob. Ġesu jara u huwa jara bl-għajnejn ta' Alla
u huwa jara dak li hemm fil-qalb ta' dawn id-dixxipli. Ġesu iħares fid-dalma tal-lejl. Il-Vanġelu stess jagħtina d-dettalji li kienet ir-raba' sara tal-lejl, illi probabbilment dan kien xi ħin bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu. Quddiem is-sabiħ tal-ħajja u anke quddiem it-taħbit tal-ħajja, dak li jagħtina l-iżjed serħ huwa li aħna qegħdin fit-talb ta' Ġesu. U li b'dak li nagħmlu aħna qatt ma nistgħu naqgħu il-barra minn ġo jdejh. Ġesu b'lingwaġġ ta' epifanija aħna niċċelebraw din il-ġimgħa b'lingwaġġ ta' manifestazzjoni jgħidilhom għamlu l-qalb, għamlu koraġġ, jiena hu tibżgħu xejn. Papa Franġisku riċentament f'waħda mill-udjenzi tiegħu ta' nhar ta' Erba' tkellem ukoll fuq it-talb ta' Ġesu u qalilna Ġesu mhuwiex Alla imbiet u ma jistax ikun. L-inkarnazzjoni uritulna b'mod sħiħ. Hekk huwa jniedi l-missjoni tiegħu Ġesu joqgħod quddiem nett tal-poplu bħal biex jinkariga ruħu li jiftaħ xaq fil-blat li minnu l-kol kemm aħna warajh nistgħu nagħmlu l-kuraġġ u ngħaddu. Imma triq il-mixja hija jibsa, imma hu jimxi u jiftaħ għalina triq. Ġesu jitlob magħna. Il-miraklu li rajna f'dan il-Vanġelu jurina illi l-laqgħa tagħna ma' Alla twassalna għal dak illi huwa etern. Il-mument li Ġesu jidħol fid-dajsa, ir-riħ jieqaf u kollu limitu bejn dak illi huwa finitu dak li huwa etern jineleb u kull ma jkun hemm hu mħabba u verità. Dan huwa miraklu li fil-ħajja tagħna jiġri l-ħin kollu mingħajr aħna stess ma nindunaw. Għaliex kollox għandu żmienu imma l-imħabba tibqa' l dejjem. Il-mulej jgħaddi minn ħdejna wkoll, imma rridu nkunu miftuħin biex aħna narawh. U l-aqwa mod kif narawh, kif smajna fl-ewwel qari, huwa fl-imħabba. Lil Alla nistgħu nħalluh jidħol fid-dajsa tagħna permezz tal-imħabba. Kif jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nistgħu nagħmlu fih u hu fina għax tagħna sehem mill-Ispirtu tiegħu. Ġesu jitkellem fuq l-imħabba agape li wieħed jagħti ħajtu għal ħaddieħor bħal Ġesu. L-imħabba hija xi ħaġa li tittieħed minn wieħed għal ieħor. Jekk tħobb lil xi ħadd ieħor iħoss li għandu jħobbok lura. U għaliex Alla jħobbna, aħna għandna jkollna dan is-sentiment fil-qalb tagħna. San Ġwan jagħmel enfasi fuq 3 affarijiet. Fuq l-imħabba li nħobb lill-oħrajn, lil Alla għadu ħadd ma rah, imma narawh fl-imħabba tagħna għal xulxin. Jagħmel enfasi fuq il-fidi illi aħna nkunu xhieda ta' Alla f'din id-dinja, għaliex l-imħabba tagħti xhieda li Alla bagħat lill-ibnu f'din id-dinja, għaliex huwa l-aqwa eżempju tal-imħabba vera meta nħarsu lejn is-salib u dan irridu nimitaw. Jitkellem ukoll fuq it-tama għall-futur illi aħna nħarsu lejn il-jum il-ħaq mingħajr biża'. Ikun il-mument li l-kol kemm aħna qatt naraw lil Alla b'wiċċ imbiċċ. Għalhekk ejjew bħad-dixxipli fid-dajsa inħallu lil Alla iħares lejna. Imma jew ukoll narfu lil Alla fil-ħajja tagħna, f'dak kollu li nagħmlu u li ngħixu. Infittxu kif aħna qed inħobbu u nfittxu kif in-nies ta' madwarna qed iħobbu lilna. Għaliex huwa fl-affarijiet iż-żgħar li fl-aħħar mill-aħħar nistgħu naraw il-wiċċ ta' Alla. Li Alla nnifsu narawh wara din il-ħajja. Imma l-wiċċ ta' Alla nistgħu narawh f'tant azzjonijiet fid-dinja ta' madwarna, fin-nies li ngħixu magħhom, fin-nies li nħabbtu wiċċna magħhom kuljum. Nagħlaq din ir-riflessjoni qasira bil-kliem ta' San Injazju ta' Loyola. Għatini biss imħabbtek u l-grazzja tiegħek. B'dawn biss inkun għani biżżejjed u xejn aktar ma nkun neħtieġ. Amen. U tieżis
Il-mulej Ġesu der fostna biex iqawwilna qalbna ħalli nemmnu fih. Nitolbu li jibqa' dejjem magħna ħalli ngħixu fl-imħabba tiegħu aħna u ngħidu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Nitolbu biex isseħħ l-għaqda fost l-insara li jistqarru li Ġesu u l-mulej u biex jagħtu x-xhieda tal-imħabba tiegħek għal kull bniedem. Nitolbu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Nitolbu biex il-bnedmin kollha jagħmlu l-qalb fi Kristu li jeħles lill-bniedem mill-biża' u s-suspett fl-oħrajn. Nitolbu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Nitolbu biex ir-reliġjużi jiskopru d-dimensjoni kontemplattiva tal-vokazzjoni tagħhom u jidhru li huma bnedmin ta' talb. Nitolbu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Nitolbu biex aħna nikbru fil-fidi fi Kristu li tinbena mhux fuq il-biża' imma fuq il-fiduċja u l-imħabba tiegħek u taħutna. Nitolbu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Glorja lilek mulej Missier Qaddis għax permezz ta' ibnek ix-xandart lill-ġnus. Glorja lilek għax għarraft sa' trufijiet tal-art is-salvazzjoni tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmulej li sagrifiċċju tifir glorja ta' isma' ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u l-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta li nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobol tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sowa u xieraq tas-sow mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta urejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, intfejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżewġti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla jeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżewġti. Ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawit. Qaddis tas-sow int mulej, inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabblu l-mowt tiegħek Xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mowt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dar tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtijek jassaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħarix lejn nobietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaluftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaluftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaluftalla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu tolbok li tqabbina bil-ġisem.
danu l-ħaluf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaluf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, int tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xogħol ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek jieqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfawġu kemm jien ħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabilku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. ibelikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Għaddu ħajr l
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twielet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twielet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tella s-sema. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obsta ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obstakuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżżel isna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewta Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obstakuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkolonata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smuwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna kuljum atina llum, maħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minwaħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna.
Slima lilek ngħidu għaliex aħna tulufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u lina wara dan it-tulufnament lil Ġesu flott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirka inti fost in-nisa, u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla tlopalina mitnbin issew fis-sija tal-mewta ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħniena. Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om li zjed safja. Itlopalina. Om li zjed nadifa. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om bla teba. Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mela tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amala tal-Ispiritu Santu. Itlopalina. Amala ta' kull grazzja. Itlopalina. Amala ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri tal-Lavorju. Itlopalina. Dar tad-deb. Itlopalina. Arka tal-rabta l-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kowba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-molda. Itlopalina. Ken tal-mitinbin. Itlopalina. Faraġġ tal-migranti. Itlopalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Lużarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaluftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaluftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaluftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisfaqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġellaw fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe. Itlopalina. San Sebastian Martri. Itlopalina. San Tullokku. Itlopalina. San Paul Missirna. Itlopalina. San Publiu. Itlopalina. San George Preka. Itlopalina. Beatu Nazio Falzon. Itlopalina. Beata Diodata Pisani. Itlopalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 1281. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Grazzi u nsellmilkom. Saħħa.